Gram jidhru xi prodotti kummerċjali. In-naħla Maltija, bis-saħħa ta' Dylan, vera tgħalix da suġġett li kif dejt nitkellem miegħu realizzajt kemm ma naf xejn, kemm Dylan huwa l-President tal-Fondazzjoni għall-Konservazzjoni tan-Naħla Maltija. Tagħmel il-Fondazzjoni. Il-Fondazzjoni ara, l-għan prinċipali tal-Fondazzjoni huwa fl-isem innifsu huwa illi nżidu l-awareness illi l-ewwel nies li naħla tal-għasel illi hija Maltija u b'azzjonijiet li nieħdu inkomplu naslu biex din in-naħla li hija endemika għall-Gżejjer Maltin u li hija xi ħaġa li verament jeħtieġ li nenfasizzaw fuqha. Ġifieri din naħla ma teżistix imkien iktar fid-dinja dis-sottospeċi ta' naħla tal-għasel li hija daqshekk hija unika għall-Gżejjer Maltin. U naħseb aħna bħala Maltin naħseb. X'jagħmilha unika? Sorry għax ma nistax ma nistaxix. Jagħmilha unika l-mod. Ara, hija naħla tal-għasel manka forsi reġija aktar tard. Għandna xi ritratti. Għandna xi ritratti forsi biex nifhmu daqsxejn aħjar. In-naħla tal-għasel bħal speċi oħrajn insibuh f'diversi reġjuni tal-Ewropa u tal-Afrika. Issa, iċ-ċirkustanzi fil-Gżejjer Maltin kien hemm iżolament li wassal għall-evoluzzjoni naturali biex in-naħla Maltija, in-naħla tal-għasel tibda tieħu ċerta kwalitajiet u adattament u reżiljenza għall-klima illi għamlita faslita f'dik illi llum il-ġurnata hija n-naħla Maltija. Issa hemmhekk xtaqt nagħmel daqsxejn ta' kjarifika u hekk qed nitkellmu għax forsi nisem barra ma jkunux daqshekk aware ta' l-ispeċi differenti. L-ewwel waħda hija naħla tal-għasel, il-honeybee, fuq dik qed nitkellmu llum. Sewwa. Mit-tieni waħda hija żunżan li hija differenti mill-annimal li ħankun qed niffokaw id-diskussjoni tagħna llum. Dik hija ż-żunżana u dik hija l-famuż il-bumblebee. Maħna qegħdin l-ewwel waħda. Aħna nitkellmu fuq l-ewwel waħda l-honeybee. Ekku. Inti qed tgħidli importanti li nqajmu dil-kuxjenza fuq il-honeybee, fuq in-naħla. Għaliex imma x'qed jiġri? In-naħla fl-irwol tagħha fl-ekosistema hija dakkar ewlieni, x'vol diri dakkar. Pollination, forsi ġieli anke smajna bil-kelma pollination imma xi ġifieri pollination. Pollination huwa l-proċess fej pollen imur mill-fjura għall-oħra. Issa, dan jista' jsir b'diversi modi. L-iktar mod ewlieni li jsir huwa permezz tal-insetti. U fost dawk l-insetti li tagħmel dan il-proċess tad-dakra huwa il-honeybee, il-naħla tal-għasel. Issa, importanti wkoll kemm għall-produzzjoni tal-ikel, għax insibu ħafna prodotti li jiġu mdakra mill-honeybee sewwa u mill-insetti. Imma huwa importanti wkoll għall-flora rurali ta' madwarna li hija salvaġġa, aħna forsi intu l-label ta' salvaġġa, illi anke f'dak is-sens hija importanti wkoll għat-tkattir u t-tiġdid ta' din il-flora li mhux hija biss importanti għalina produzzjoni tal-ikel, forsi aħna minn hemmhekk. Iżda li tagħti każ iktar. Ekku. Imma anke għall-ambjent ta' madwarna hija verament importanti għax huwa proċess tal-ekosistema verament importanti biex. U x'inhija t-teddida għaliex ħassejtu li tudu tqajmu leħinkom u tagħmlu l-istorja fuqha? Ekku. In-naħla tal-għasel hija speċi illi apparti dal-proċess ta' pollinazzjoni sewwa hemm marbuta magħha settur ekonomiku illi huwa l-produzzjoni tal-għasel. Pereżempju, Malta aħna rinomati għal produzzjoni tal-għasel u l-għasel ta' Malta kemm hu tajjeb u għandna tipi wkoll differenti ta' għasel tajjeb illi nipproduċu fil-Gżejjer Maltin. Issa, f'dan il-kontest naraw illi il-settur ekonomiku u s-settur ambjentali jiġu miż-żewġa flimkien. Sewwa ġifieri aħna qed ngħidu produzzjoni tal-għasel u il-pollination, id-dakra. Issa fil-każ ta' Malta għandna aħna xurtjati biżżejjed nista' ngħid jiena għax hija verament xi ħaġa speċjali li jkollok sottospeċi illi hija endemika għall-Gżejjer Maltin il ma tinsab imkien iktar fid-dinja u tassew huwa importanti nagħmlu enfasi fuq dik. Għandna di sottospeċi li hija Maltija, in-naħla tal-għasel. Issa, minħabba l-fatt li kif konnet ngħidu hemm marbut magħha l-produzzjoni tal-għasel. U hemm il-flus. Ejja ngħidu għadil.
jagħti il-każ illi hemm sottospeċi forsi u razzes differenti li huma daqsxejn kummerċjali. Għax qed iġibuhom minn barra biex daw jipproduċu aktar. Fl-apikultura hemm forsi wkoll misconceptions ukoll naħseb jiena għax studji li jsiru f'dawn fl-ambiti juru illi anke f'termini ta' produzzjoni tal-naħal hija dejjem in-naħla tal-għasel li hija indiġena u endemika reġjun illi iktar produttiva għalfejn. Għax dik in-naħla partikolari adattat għall-klima u għall-flora u għall-fauna li hemm f'dak ir-reġjun, ovvjament. Jiġifieri anke f'termini ta' long-term sustainability tal-produzzjoni tal-għasel tagħmel iktar sens li trabbi. F'dawn l-aħħar snin, dawn il-produtturi tal-għasel mhux kollha, imma hemm xi wħud minnhom. Importaw dawn in-naħal minn barra minn Malta, imma daw ovvjament ma jibqgħux contained, ma jibqgħux post wieħed. Allora x'qed jiġri daw bdew jitħaltu man-naħla Maltija. U din hija problema li ma narawx biss fil-Gżejjer Maltin, forsi għall-Gżejjer Maltin hija daqsxejn iktar importanti għax il-Gżejjer Maltin huma żgħar. Allura forsi xi ħaġa li tista' taffettwa lil reġjuni li huma ikbar ftit. F'Malta tkun qiegħda fil-pajjiż tagħna u pajjiż tagħna huwa żgħir u ħadd taffettwana bil-ħafna iktar sewwa. Issa, dawn ir-razzezz u sottospeċi ta' naħal differenti, inkluż in-naħla Maltija sewwa, jitħaltu bejniethom b'distinzjoni minima bejn ir-razzezz differenti. Allura x'jibda jiġri? Jibda jkun hemm tinġis għax huwa wkoll it-tinġis ġenetiku, it's a type of tinġis ġenetiku ġifieri għandek il-naħla Maltija barra naħla Taljana kelma u saret naħla Malti Taljan. Litteralment jibda jkun hemm taħlit. Illi minnu nnifsu l-biodiversità illi tagħmel in-naħla Maltija tintilef. U din narawha wkoll b'mod viżwali ġifieri wkoll aħna in-naħla Maltija naħla li forsi mhix naħla kif tidher, mhix b'dawk l-istrixxi safor, ma nafx forsi reġija tradizzjonalment bi kif nafu bit-tradizzjoni li forsi tal-kultura forsi naraw ta' barra minn Malta naħsbu li il-honeybee, n-naħla tal-għasel, hija biss dik in-naħla bl-istrixxi sofor kif qed naraw. U dawk it-tnejn isfel huma veritajiet kummerċjali. Tarġa, li ġibu minn barra. Ekku. Jew li huma reġjonali għal barra minn Malta. Issa f'dan il-kuntest kollu sewwa illi importanti nagħmlu distinzjoni bej sottospeċi illi hija endemika u li hija naturali tinsab fil-Gżejjer Maltin mod naturali. Bħala fondazzjoni ħassejna illi nkomplu nżidu l-konservazzjoni jew nagħmlu passi lejn konservazzjoni iktar holistika tan-naħla Maltija sewwa f'dan il-kuntest. Fl-20 ta' Mejju li għadda imsejjes fuq studju legali li għamilna vis-à-vis legal framework neċessarju biex anka nippromuovu lin-naħla Maltija. Għamilnieh ma' ġiex kollegi minn tagħna, Sur David Ketkuti Dimek u Prof Simon Borċ li nsellmilhom minn hawn għax verament qed tibda b'mod tajjeb flimkien u napprezzaw ħafna l-għajnuna tagħhom. Imsejsa fuq dal-istudju legali għamilna fl-20 ta' Mejju kienet ukoll il-ġurnata dedikata lin-naħal sewwa li World Bee Day. Għamilna di l-kampanja, nedejna din l-inizjattiva, l-kampanja u qed nitolbu lill-era biex tiddikjara lin-naħla tal-għasel Maltija bħala l-insett nazzjonali. Bħalma il-merill li huwa l-asfur nazzjonali u jekk jinnexxielkom, ovvjament l-era mhumiex hawn biex jirrappreżentaw jew jgħidu x'qed jiġri, ikunu magħna ta' ġifieri, però qegħdin fil-proċess. Intom il-ħsib tagħkom huwa li tqajmu iktar ħoss biex l-era jħossu aktar pressure biex allura jikkonsidrawha. Imma jekk tiġi konsidrata, x'di importanti ngħidu, u mbagħad allura hemmhekk tiġi speċi ta' isu hemm regola illi jibdew jipprojbixxu n-naħal barranin jitlu ġo pajjiżna. Ovvjament, dawn il-passi kollha jsiru b'rispett kbir li s-sostenibilità tas-settur għax irridu nifhmu illi jekk irridu verament long-term sustainability tal-apikoltura f'Malta li hija industria verament hija kważi tradizzjoni it-trobbija tan-naħal fil-pajjiż tagħna. Irridu nifhmu li dik is-sustainability li qed infittxu li rridu tinsab biss fin-naħla tal-għasel Maltija. Jiġifieri msejsa fuq dawk il-valuri li qed ngħidu fuq dawn il-prinċipji
u fuq l-importanza li għandna n-naħla tal-għasel Maltija u jeħtieġ aħna bħala gwardjani tagħha dan l-insett li jinsaf fil-Gżejjer Maltin mod naturali nipproteġuh bħal manna nipproteġu flora u fauna. Ovvjament, ma għandna qed nitkellmu dwar in-naħla. Għax dak huwa l-aim objective prinċipali tal-fondazzjoni. Naħseb tkun qed tagħti spinta kbira lejn il-konservazzjoni holistika tan-naħla Maltija u marbuta magħha l-apikultura fil-Gżejjer Maltin. Min jixtieq jaf iktar għandhom website vera interessanti qed tidher bħalissa ġifieri tistgħu tidħlu, tistgħu taraw x'qed jiġri, x'mhux qed jiġri. Jiena taf ngħidlek Dylan, kemm nieħu gost li nara żagħżugħ bħalek illi tieħu tant interess f'xi ħaġa ta' pajjiżna, ġifieri stajt qatt passiv u ma tagħmel xejn. Imma minflok mhux talli hekk talli rajt kif qed titkellem, qed qajjem dil-kuxjenza, qed fittixtu l-istudji. Vera proset. Żgħażagħ bħalek qed jagħmlu ħafna l-ġid il-pajjiżna. Vera. Importanti li jkun hawn il-kuxjenza wkoll affarijiet li huma Maltin għax għadha pitada jaf naslu biex infittxuhom, sfortunatament ma. Jiena ġenwinament ngħidlek jekk nara żunżana naħla li ma nafx nagħmel distinzjoni bejn tom x'hekk nara xi ħaġa daħna mill ġifieri jekk ġifieri m'għandix imħabba kemm inħobbhom xi ħlew. Imma meta tirrealizza kemm huma importanti fiċ-ċiklu kollha tal-ħajja, allura hemmhekk tipprezza x-xogħol li qed tagħmlu intom. U m'hemmx għalfejn tkun l-ebda speċjalist, l-awareness naħseb huwa l-istep ewlieni biex imbagħad tkattar fik dik l-imħabba mbagħad li jkollhom. Grazzi Dylan, għandkom ukoll Facebook page li ninkoraġġixxu lin-nies ħalli jagħmlulkom like biex inkomplu ngħinuhom ħalli fuq kollox mhux tagħna. Kemm għandna affarijiet Maltin, ejja nieħdu naħsibhom. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Għandni iktar Maltin ta'